Madwar 70,000 b'dan l-ammont se tkun qed tiżdied il-popolazzjoni fil-5 snin li ġejjin kif ikkonferma Robert Abela nnifsu fl-intervista li ta' l-ħadd 14,000 persuna kull sena. Dan ifisser illi sa 5 snin oħra il-popolazzjoni se tisplodi għal 660,000 persuna. Malta se tibqa' tiżdied il-popolazzjoni? Jiena kont onest fil-kampanja u kont onest fix-xhur ta' qabel. Kemm se jidħlu kull sena? Il-bilanċ ta' bejn xi tilqu. Kemm se jidħlu kull sena? X'jifdal tittara. Għax di qatt mettilhom fil-kampanja. X'jifdal tittara. Ġifieri x'telqu. Kemm jiżdiedu fis-sena? Kemm jiżdiedu fis-sena? Jekk tara s-sena l-għaddiet li kienet ġifieri kellek it-2024 meta daħlet il-Labour Migration Policy niżlu b'mod qawwi ħafna il-bilanċ li fadal. 2025 żdiedu b'14,000 sena sieħa. Dik kienet ir-rata. Ġifieri nammen li jekk iżommem ftit inqas jew dik id-thereabouts, nemmen li l-pajjiż jiflaħ. Ġifieri ma noqgħodux nidħlu f'narrattivi ta' 800,000 sal-2040 u whatever. Mhumiex realistiċi. Fil-5 li ġejjin ikun hawn 600,000 Malta qed ngħidu, għax bħalissa jisu 530. Għandek iżjed bħalissa. Għandek 588,000 bħalissa. 588,000. Ġifieri sal-popolazzjoni. Robert Abela baqa' jgħid li l-ħaddiema barranin ġejjin Malta skontu b'mod kalibrat. Il-mexxej Laburista tul l-intervista baqa' jinsisti li l-pajjiż jiflaħ għal dawn iż-żidiet fil-ħaddiema barranin filwaqt li stqar li l-pronostiċi ta' popolazzjoni li tlaħħaq 800,000 kif kien qal il-Ministru Clyde Caruana mhumiex pronostiċi realistiċi fi kliem Abela. Intant kien f'din il-famuża intervista fejn il-Prim Ministru stqar li llum aktar nies għandhom flus fil-but u qed jaffordjaw jixtru dajsa. Tara n-numru ta' dajjes li ħarġu. Enormi, l-lum, realtà li kelli waqt il-kampanja. Nies li dawn l-affarijiet, mhux sejħilhom kapriċċi, mhumiex kapriċċi, llum huma il-kobor ta' Gvern Laburista kelli dak li qabel kien meqjus bħala kapriċċ, llum ġabu affordabbli. U meta kien pressat fuq il-kwistjoni tal-kwalità tal-ilma baħar u kif sfortunatament qed naraw bosta bajjiet jingħalqu minħabba sbroff ta' drenaġġ, Abela insista illi dan mhux minnu.